Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qed iżomm l-istess pożizzjoni fil-konfront tal-viċi kap tiegħu Beppe Fenek Adami u l-eks-Ministru Tonio Fenek, żewġ deputati li semmew f'każi serji li oriġinaw minn investigazzjoni f'pajjiżi oħra. Fenek Adami ra ismu jitfaċċa f'każ ta' allegat ħasil ta' flus u Fenek f'każ ta' allegat frodi fuq pensjonanti. L-ewwel każ beda fl-Olanda u t-tieni fl-Iżvezja. Anke jekk ħarġu dettalji ġodda, riżenja brabta mal-każ Fenek Adami u investigazzjoni tal-Pulizija fil-każ ta' Falcon Funds u Tonio Fenek, għal Busuttil ma nbidel xejn, tant li hu dieħel fil-Parlament lanqas jikkummenta marit. Dr. Busuttil, kellim il-Tonio Fenek dwar l-investigazzjoni fl-Iżvezja? Pola Mifsud Bonnici żammet mal-pożizzjoni tal-kap meta faqqa l-każ ta' Capital One. Tajt li l-istorja hija montatura, anke jekk dwarha kien hemm riżenja f'kumpanija privata. Diġà għadnu weġġini għaddini montatura sħiħa tal-Partit Laburista fil-Gvern. Tony Abela kien iktar ċar minn hekk. Għalih Beppe Fenek Adami u Tonio Fenek żgur li m'għamlu xejn ħażin. Bil-kejl ta' Simon Busuttil kull minnu b'investigazzjoni għandu jkun sospiż. Għalfejn mela għadu ma sospendihomx Simon Busuttil? Għax m'għamlu Aċċettabbli. m'għamlu xejn ħażin. Deputati oħra setgħu kienu inqas komdi jieħdu l-pożizzjoni tal-kap u għalhekk iddeċidew li lajxa il-bunaħa u lanqas oħra. Aċċettabbli għalik li Simon Busuttil għadu ma sospendix il-Beppe Fenek Adami jew lil Tonio Fenek? Aċċettabbli? Aċċettabbli? Bil-kejl ta' Busuttil kull investigazzjoni għandu jkun sospiż. Aċċettabbli għalik? Aċċettabbli għalik? Għalfejn ma ħax passi?